Grupp ta' studenti fl-Università ta' Malta li qed jaspiraw li jsiru periti ħarġu bl-idea sabiex mill-alka tal-baħar jagħmlu installazzjonijiet sostenibbli sabiex wieħed ikun jista' jistken taħtom mill-qilla tax-xemx. Dan id-disin ġibet lajn ta' bosta professjonisti fil-qasam minn Milan li jażlu l-idea tal-istudenti Maltin Luke, Martina, Tara u Owen sabiex jesebixxu l-proġett tagħhom f'waħda mill-akbar esibizzjonijiet magħrufa bħala Design Week fl-Italja. Fl-Università rajna l-proċess ta' kif isiru dawn l-istrutturi fell-alka b'xarba titħallat mal-karti riċiklati u titħallat tinxef. Kull sena aktar minn 7,000 tunnellata ta' alka mill-ibħra tagħna jispiċċaw mormija u l-inizjattiva tal-istudenti Maltin tista' tbiddel il-mentalità ta' kif wieħed iħares lill-alka billi jibda jaraħħa bħala ħaxix tal-baħar li jagħmel il-ġid. L-istudenti qed jinvestigaw ukoll kif l-alka tista' ssir materjal biodegradibbli u bekk ikollha użu importanti. It-tonnellati kbar ta' alka nixfa li spiċċaw fuq il-bajjiet qed joħolqu problemi kbar u fi kliem bosta qed ikunu wkoll parti mill-qirda tal-ambjent ta' madwarna. David De Battista li huwa l-President tal-Għaqda Studenteska fil-Fakultà tal-Arkitettura Saċes għallilna kif proġett bħal dan għandu lan ukoll li jgħin fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Dar mal-idea li nużaw risorsi li ma tantx nikkonsidraw li nistgħu nużaw, dan il-każ alka mill-ibħra tagħna. Ovvjament hija idea li nużaw dawk ir-risorsi li s-soltu narmu. So hija idea li minflok ma narmu ċertu affarijiet nużawhom għal opportunità oħrajn fil-każ tagħna, il-fabrik tagħna stess. David De Battista għal ukoll li minn dan il-proġett apparti li se jibbenefika l-ambjent se jibbenefikaw in-nies. Aktar milli xejn aħna ridna bħala tim noħolqu materjal li forsi jistgħu jinrġa' jintuża fl-ibħra tagħna. Aktar milli xejn anke fuq ir-ramel stess bħala shading devices pereżempju. Aktar naraw ovvjament kif ħajżviluppa l-prodott u kif nistgħu insaħħuh biex inkunu nistgħu nużaw għall-prodotti tech. Ġi spjegat ukoll kif Malta dejjem użajna riżorsi lokali bħal melħ, il-ġebla Maltija u t-tafal, iżda l-istudenti qed jaspiraw li jużaw l-alka bħala sors ieħor lokali u abbundanti. Din se tkun l-ewwel darba l-istudenti Maltin se jitelgħu u jesibixxu x-xogħol tagħhom fid-Design Week ta' Milan, ħaġa li se tkompli tolli isem pajjiżna u titfa' għajnejn bosta fuq it-talent Malti.